Il-President ta' Malta George Vella appella biex tinħoloq kuxjenza ħalli aktar persuni jmorru jagħtu d-demm. Il-President qal dan f'messaġġ lejliet il-jum dinji tad-donaturi tad-demm li fih spjega kif minkejja li d-dinja tinsab f'pandemija, il-bżonn tad-demm ma waqafx. Fil-fatt il-President spjega li l-virus tal-COVID-19 ġab miegħu sens ta' biża' imma xorta ma waqqafx lil iktar minn 1000 ruħ li tul l-aħħar sena taw id-demm għall-ewwel darba. Il-ġest nobli tagħkom en il-kura f'waqta til-ħafna minn ħutna li nstabu f'qada kritika ta' saħħa u lil dawk li jkollhom bżonn kontinwu ta' trasfużjonijiet tad-demm. Grazzi lilkom id-donaturi kollha li għaraftu l-ġid li jsir minn ġest tagħkom u tal-eżempju tal-altruiżmu li qed tagħtu lil ħaddieħor. Il-President indirizza wkoll iż-żgħażagħ biex isibu l-ħin u l-kuraġġ biex jagħmlu dan il-ġest mill-isbaħ u ringrazzja lil ħaddiema tas-Servizz Nazzjonali ta' Trasfużjoni tad-Demm għax-xogħol imprezzabbli li jagħmlu ta' kuljum. Dan għaliex fl-aħħar sena dawn il-ħaddiema offrew ukoll is-servizz tagħhom biex ilaqmu parti mill-popolazzjoni kontra il-COVID-19 fiċ-ċentru fi Gwardamanġa.